L-Assoċjazzjoni Maltija dwar id-Dijabete qed tappella lill gvern biex jara li f'kull skola u istituzzjoni edukattiva ikun hemm infermiera kwalifikata f'każ ta' kwalunkwe emerġenza li tista' tinqala'. Dawn l-infermieri huma essenzjali biex jitrattaw malajr kemm jista' jkun sitwazzjonijiet bħal inżul tal-livell ta' zokkor fid-demm. Għax jekk din is-sitwazzjoni ma tkunx trattata mill-ewwel, l-istudenti li jbatu mill-kundizzjoni tad-dijabete tat-tip wieħed jistgħu ibatu minn riperkussjonijiet gravi f'saħħithom. Fis-qarja jibsa l-assoċjazzjoni qalet li ilha sena wara l-oħra tagħmel din it-talba bil-wieda li se tkun indirizzata kull darba, iżda dan qatt ma kien il-każ. Fil-fatt ta' kull sena tinsibu ma' wiċċna l-istess sitwazzjoni fejn studenti li jbatu mid-dijabete ma jingħatawx l-appoġġ mediku meħtieġ. L-assoċjazzjoni tenniet l-appell li l-infermieri għandhom ikunu preżenti fl-istituzzjonijiet edukattivi matul is-sigħat kollha tal-iskola. Dan biex il-ġenituri u wliedhom igawdu mis-serħan il-moħħ f'każ ta' kwalunkwe emerġenza medika. Għax fuq kollox temmet tgħid l-assoċjazzjoni li jkun hemm infermiera f'kull skola mhix kapriċċ iżda ħtieġa vitali.